Żgħażagħ taħt il-21 sena li qed jiskuntaw sentenza fil-faċilità korrettiva se jkollhom spazju għalihom li se jippermetti riabilitazzjoni aħjar f'diversi aspetti. Dan qed isir permezz ta' estensjoni fil-bini tal-Young Offenders Rehabilitation Unit fl-Imtaħleb, il-Yours, bini li issa se jkollu spazji għal terapija psikoloġika, sport, lezzjonijiet u anke kmamar fejn isiru attivitajiet artistiċi mill-priġunieri. Kollha inizjattivi li fi kliem il-Ministru Carmelo Abela se jgħinu biex jintlaħaq għan importanti ta' dan il-proġett, dak li dawn iż-żgħażagħ jibdew jemmnu fihom infushom. Ħafna drabi nosservaw li dal-persuni minħabba l-background li jiġu minnu, minħabba d-diffikultajiet li jintaqgħu magħhom ma jemmnux fihom infushom u irridu nies li jaħdmu mill-aspett professjonali li iġelhom jemmnu fihom infushom qabel jingħataw ħiliet oħrajn. Bħalissa 17 il-ġuvni qed iservi s-sentenza fl-Imtaħleb. Meta l-estensjoni tkun lesta f'April, 52 persuna oħra se jkunu jistgħu jmorru f'dan il-post, inkluż tfajliet li s'issa ma kellhomx swali għalihom fejn joqogħdu. Dan huwa proġett li ħaseb għal impatt fit-tul li jkollu fuq iż-żgħażagħ dan iż-żmien diffiċli. Għalhekk se jsiru wkoll sforzi mid-Dipartiment tas-Servizzi Soċjali u Jobs Plus biex dawn ikollhom xogħol u akkomodazzjoni malli joħorġu mill-Yours.